Din il-wirja jisimha Insider Outsider Mellieħa. Il-Mellieħa fost l-aktar lokalitajiet pittoreski tan-naħa ta' fuq ta' Malta hija l-protagonista f'wirja artistika minn Debbie Bonello u Sara Kallejja. Ix-xogħlijiet li se naraw fl-esibizzjoni kollha se jgħidulna storja fuq dan il-villaġġ. Kemm mill-lenti ta' min twieled u trabba fih, kif ukoll mill-lenti ta' min huwa sempliċiment viżitatur. F'din il-wirja għandna 21 kwadru li juru pajżaġġi differenti tal-Mellieħa. Naraw kwadri li juru xejn iktar ovvji bħal l-Adira, il-Bajja tal-Mellieħa, għandek it-Torri l-Aħmar, il-Knisja Parrokjali tal-Mellieħa, u mbagħad xeni forsi huma inqas ovvji bħal Għajn Tuta u Ġnien Graw. L-artisti huma Debbie Bonello u Sara Kallejja. Debbie Bonello hija mill-Mellieħa, allura hija tagħtina l-verżjoni tagħha ta' pajżaġġi ta' Mellieħija, l-Insider. Deċidejna li nagħmlu zoom fuq il-Mellieħa li hija lokalità fejn jien trabbejt u għadni sallum kull min jafni kull skuża tiela ġirja sal-Mellieħa. Għandna lil Sara Kallejja, illi avolja ma trabbitx il-Mellieħa xorta għandha ħafna memorji sbieħ ta' dan il-villaġġ ġewwa Malta. Ix-xogħol li preparajt propju għal din il-wirja għażlilt 4 postijiet li fuqhom għandi memorji speċifiki. Nibdew biex waħda minnhom affarijiet qajt mar-raġel meta kont camping l-Aħrax, memorji meta konna mmorru bid-dajsa żgħira max-xatt tal-Aħrax stess, taħt l-Aħrax, kif ukoll festin li għamilna t-tifla meta kellha 2 snin u mbagħad l-aħħar waħda li hija din li għandna warajna tiġi fejn dawk li lili kollha li tkun qiegħed ħdejn il-baħar flaxija u qatt ma tixtieq tmur id-dar. Din il-wirja għandna t-tema li hija l-istess bejn dawn iż-żewġ artisti, però tnejn li huma għandhom id-daqqa tipika tagħhom. Bażikament ix-xogħlijiet tiegħi għandhom qegħdin kollha fuq tila u maħdumin biż-żejt bħala format kollha twal u dojoq u għażilt landmarks popolari bħal Torri l-Aħmar, il-Madonna tal-Aħrax, il-Knisja, dawn huma kollha postijiet popolari l-Mellieħa li għażilt l-impenġi f'din l-esibizzjoni wkoll. Għal din il-wirja l-iktar xogħol li ħadd gost nagħmel kien ix-xogħol li ħdemt biż-żejt. Ir-raġuni hija li l-esibizzjoni li għamilt qabel kien kważi kollu xogħol ta' akwarell. Meta issa ħassejt li kien għamilt pass differenti, għamilt xogħol akbar fuq tila kbira u ħdimt b'materjal li għalija kien mhux ġdid, però qed nipprova niżvolġi stil ġdid, medium ġdid. Għandhom pinzellati li huma partikolari għatnejn li huma, però x'intarhom ix-xogħol tagħhom ġewwa wirja waħda xorta jikkumplementaw lil xulxin. L-ikbar biċċa xogħol tiffoka fuq l-iżvilupp li qed isir il-Mellieħa, mhux il-Mellieħa biss, però xtaqt nuri dal-kuntrast li kif qed jiġu kważi mirduma il-villaġġi li għandna Malta. Kieku kelli nagħżel xogħol wieħed minn din l-esibizzjoni nagħżel ix-xogħol sewda li warajna. Ir-raġuni hija li rnexxieli b'kulur wieħed noħloq mhux biss l-immaġni tal-lejl, imma dak li għalija huwa l-feeling ta' meta inti tkun fuq bajja billi għandek ir-reflections, is-sema skura u dik il-fatt li mingħajr ma trid qiegħed f'post kan. Il-wirja miftuħa x-xahar kollu ta' Mejju ġewwa l-Palm Court Lounge tal-Fenicia Malta.